Il-kalendarju ta' Festivals Malta s-sena 2026 se jinkludi 11 il-festival, 5 festi nazzjonali u numru ta' avvenimenti li jsaħħu l-arti u l-kultura ta' pajjiżna. Il-ġimgħa wara nofsinhar l-Aġenzija Governattiva wkoll ħabbret l-istrateġija tagħha l-5 snin ġejjin bl-isem Festivals and Beyond 2026-2031 li għandha lan li tissaħħaħ il-kollaborazzjoni bejn entitajiet pubbliċi u privati, titjib l-aċċessibilità kulturali u priorità lill-komunità artistika. Sa dan it-tant ħabbar li l-istaġun ta' Festivals Malta jibda bil-Valletta Baroque Festival f'Jannar u jagħlaq f'Novembru bit-Three Palaces Festival. Fost inizjattivi ġodda li se naraw fl-2026 hemm il-Valletta Guitar Festival u l-iżvilupp ta' ritmu Roots Festival f'Festana. Inizjattiva importanti oħra tnedija tas-sit il-ġdid Festivals.mt. Il-Ministru responsabbli u Imbonnici sostna li l-programm il-ġdid jirrappreżenta viżjoni ċara u ambizzjuża l-2026 li tkompli tpoġġi lill-kultura Maltija fuq pedament b'saħħtu. Aħna ma konniex biss kuntenti li nniedu il-kalendarju s-sena li ġejja, manka tinniedu wkoll il-viżjoni tagħna l-5 snin li ġejjin fejn irridu mmorru u fejn flimkien irridu naslu. Jiena konvint illi Festivals Malta l-aqwa tagħha għad irid jiġi. Iċ-Chairman ta' Festivals Malta Aron Zara spjega li l-istrateġija ġiet iffurmata wara proċess konsultattiv estensiv ma' artisti, udjenzi u esperti u enfasizza l-importanza li l-festivals jipromovu l-benesseri u jaqdu l-komunitajiet. Il-kap eżekuttiv tal-istess aġenzija Franza Ġu stenna li l-aġenzija se tkompli tespandi l-portafol tagħha u toffri opportunitajiet ġodda lill-artisti lokali fil-waqt li tippreserva il-wirt kulturali Malti.